Il-Gvern qed jimplementa diversi miżuri biex jiżgura li jkun hemm biżżejjed staff professjonali fis-servizzi tas-saħħa mentali, fosthom psikjatri, infermieri, carers bħala parti mill-pjan ta' żvilupp fil-proċess ta' modernizzar u trasferiment tas-servizzi mill-Isptar Monte Carmeli. Waqt li wieġeb mistoqsijiet parlamentari l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Bela ta' dettalji dwar l-aħħar żviluppi li qed jinvesti fihom il-Gvern f'dan ir-rigward. Id-deputat Adrian Delier staqsa x'qed jagħmel il-Gvern biex il-kura fis-saħħa mentali tkompli tingħata iżjed fil-komunità u x'ingaġġ jew taħriġ qed isir lill-professjonisti f'dan il-qasam biex jitjiebu s-servizzi waqt li tenna li matul l-2025 u sa jannar li għadda ġew trasferiti 128 pazjent mill-Isptar Monte Carmeli għal djar fil-komunità u attwalment hemm 56 pazjent jistennew għal kura simili, il-Ministru tenna li s-servizz akut fl-Isptar Mater Dei qed jintuża bħala punt ta' kura l-emerġenzi tas-saħħa mentali u joffri servizz tal-għajżin għal pazjenti rikoverati fl-isptar. Sa dan it-tant ukoll enfasizza li r-reklutaġġ ta' professjonisti u proċess kontinwu, inkluż fiż-żieda tal-infermieri li jtemmu b'suċċess il-kors ta' mental health nursing, ma dan għalli wkoll qed isir reklutaġġ ta' infermieri u carers permezz tal-kuntratturi. Kompla jgħid dawn kollet jingħataw taħriġ speċifiku mfassal b'konsultazzjoni tal-management tas-servizzi tas-saħħa mentali biex titjib il-kwalità tal-kura mogħtija u spjega li l-management qed jaħdem mill-qrib mal-professjonisti involuti biex jidentifika oqsma fejn hemm bżonn titjib fl-operat tas-servizzi kif ukoll biex isir ippjanar strateġiku għall-futur. Qabel żied jgħid qed isir ukoll taħriġ kontinwu lill-istaff eżistenti b'korsijiet speċjalizzati waqt li tingħata superviżjoni klinika lil ħaddiema ġodda bilan jiġi żgurat livell għoli ta' kompetenza u kura f'dawn is-servizzi sensittivi.